Inkomplu nixbru aktar donazzjonijiet ma' ġembi għandi ħanadru ċermen il-mexxej, il-leader tal-Maħdija u xek. Tajjeb qed ngħidha? Iva, tajd dak li ma jien dejjem servant tal-komunità għax naħseb li il-mexxejja huma dawk li jservu lill-komunità tagħhom. U jien wieħed minn dawk. U l-level net nirringrazzjakom il-festi tajba u fisem il-komunità Ahmadija Musulmana ġejna hawnhekk biex nuru s-solidarjetà tagħna għax illum hija ġurnata sabiħa, ġurnata tal-għada u tas-solidarjetà. U ħassejna wkoll u naħseb dan saret parti mill-kalendarju tal-komunità Ahmadija biex niġu hawnhekk u niċċelebraw mal-komunità oħra, mal-pajjiż kollu, man-nazzjon kollu, iċ-ċelebrazzjoni tal-festa ta' solidarjetà flimkien u b'dan il-messaġġ li flimkien jien ngħid li l-poplu kollu, in-nies kollha, kwalunkwe fidi jew kulur għandhom biex jagħtu semhom f'din il-festa ta' solidarjetà sabiex flimkien nagħmlu l-istrina 2018 is-suċċess u mhux suċċess, anke suċċess kbir. U nieħu wkoll l-opportunità biex nifraħ ix-xogħol meraviljuż li qed isir taħt presidenza tal-eċċellenza tagħha u nirringrazzja min-naħa tiegħi u mill-komunità tagħna u fissem il-komunità Ahmadija qegħdin nippreżentaw id-donazzjoni ta' 500 euro. Proset, grazzi ħafna. Nawgurawkom is-saħħa. Grazzi ħafna. Napprezzaw li ġejtu hawnhekk ukoll illi inaqgħodtu magħna.